Lura maħna, grazzi li għedin emmek, grazzi li daw kolla u kolli titlu fil-pagġna Sibtek fuq Facebook, komplu iħtlu dawk il-kompetizjoni tu ma kolla ta'kom, pero wasal il-ħin s-salin għamijaj personalita li tafuħ, tarawħ mod partikolari, wasal l-aħbarijiet fuq TVM, u għalija, ma ta' nisma l-vuċi tijaw, ek, għandu ċertu grinta kif jaqra l-aħbarijiet u zgur li jidħol fid-djar ta'kom, nisajt jakkul fil-axija. Senjuri, illum għandim jaħat li fki, Demicoli! Kif aħna? Kollu sew, grazzi li ġejt. Naprezza ħafna. Naf li bħallum forsi. Lassat is-sibt imma. Eżatt, eżatt. Ġejt hawnhekk miegħi fuq Sibtek. Kif inti? Tajjeb, ta' ma ngorrux. Tidher sew? Ejwa. Da l-aħħar tajt tal-ġiri qed naraku. Issa naħod iktar bis-serjetà. L-ewwel kont bdejt, mbagħad kont waqaft, mbagħad erġajt jisni ħanek kommetti ruħi, issa ddeċidejt li noħodha daqs iktar bis-serjetà. Ifisser li nipprova minflok immur darba fil-ġimgħa jew darba kull ħamistax, nipprova mmur tliet darbiet fil-ġimgħa. Kemm ilek is-sakit taqra l-aħbarijiet? Għamlilhom mill-ġiri. Mela, mela, l-aħbarijiet 10 snin, kważi 11 sena fuq TVM u rajt ikkalkulajt issa qabel ġejt. Rajt xi 2000 aħbarijiet ta' 8. 2000 aħbarijiet ta' 8? Bulettin ta' 8. Tul dawn l-10 snin. Għandi dissil, tena rawa flimkien fejn hemm kietet jaqra l-aħbarijiet totalment differenti, jen is-sanajt. Ejja. Ejja, ejja, naraw flimkien. Naraw. Television Malta huwa l-istazzjon tas-sena bl-onur jasal fit-tmiem is-serata tal-Malta Television Awards li saret il-bieraħ filgħaxija f'dar il-Mediterran għall-konferenzi il-Belt. Din kienet it-tielet edizzjoni tal-Malta Television Awards li jippremjaw ix-xogħol li jsir fil-qasam televiżiv. B'kollox kien hemm 38 kategorija li Television Malta ħareġ rebbieħ fit-18 minnhom. Il-programmi rebbieħa ta' Television Malta jvarjaw fis-suġġetti tagħhom fosthom kultura, divertiment, programmi ta' filgħodu oħrajn ta' formazzjoni, ta' aħbarijiet soċjali u anke dokumentarji. Insegwu dan is-servizz. Differenti, tidher iża issa, ngħidlek il-verità. Issa. Però ma nafx kien ġara f'dik l-era xi xahar snin ilu, inti qatt li bdejt xahar snin ilu fuq TVM, jiena wkoll 10 snin ilu bdejt b'Sibtek. Għandek xi biċċa tiegħek jew? Kont jiena kont iktar minnek, eh? Wiċċi kien jieħu l-iskrin dak iż-żmien, jiġifieri. Ifhimni issa wkoll. Aw dak iż-żmien ukoll jien ma kontx inqas minnek. Ta' kien tgħidlek issa ġejt ġejt. Le, tajjeb jiet, le tajjeb jiet. Isma'. Xtaqt intensik ħafna affarijiet ukoll, però apparti l-aħbarijiet. Naf li għandek it-tifla tiegħek qalbek ħafna. U it-tiegħek dak il-push hekk fejn għandu x'jaqsam ukoll anke il-kant, però issa ovvjament waqfet ħanajdu hekk hux. Ħabba l-eżamijiet. Għalissa prijoritajiet għax fil-ħajja prijoritajiet. U allura issa tifoka x'għandha low level żuf f'Mejju jew l-eżamijiet tal-mezzek insomma, kif huma formalment. U dawk huma importanti. Jien jekk imur lura reġġerar loċ lura iż-żmien tagħha l-iskola ma kontx tajta l-importanza li kien jixirqilha, kont tajt il-futbol dak iż-żmien priorità. I bil-maqlub tiegħi għarfet waħida li dan huwa żmien kruċjali għaliha, mhux ħajiddeterminala l-ġejjieni tagħha, imma ħajfassal u jaġen il-ġejjieni tagħha. Allura tittieħ importanza le. Rien fil-fatt kienet ukoll fil-Junior Eurovision. Ekku, sentejnilu. Sentejnilu rajnija ukoll tieħu sehem. Aħna llum qed nifukaw fuq il-Junior Eurovision fakru għamada se jsir il-Junior Eurovision Song Contest fejn tistgħu tivvutaw minista stess ifakarkom anke għal Malta u erba' pajjiżi oħra. Tistgħu titlu fuq sitvm.com.mt għal aktar informazzjoni. Però hija ħalli nfakru nara n-nies mini tifla ta' kitu anke wkoll nerġgħu naraw dar filmat flimkien naraw. I can't tell you how I'm feeling about you, cause I can go a minute without your love. Like a sand line, I'm in orbit all the way around you, and I'll fall out in the night. Can't go a minute without your love, oh love. I can't tell you how I'm feeling about you, cause I can go a minute without your love. Ekku, rajna mek il-rien, ma ta' tarat kant, eja, xie tħos, bħala missir? Gburi, ju, ma tista' xu, tibda' għabad nitferfi, għazi. Pero jina nafu nammirak u kol fuq dil-ħagġa, li inti, it-tija l-post li jem bżon. Eżat. Pero mux iż-żejiet, ġifiri, għaxi kultan tara ġenituri li. Lew, laqqa si, ta' il-karatru taħħa, mux għanzi kważi tevita li. Jekk ħatamil xi ħaġa ħatamilha verament għax jitemmen fiha u għax bil-ħila tagħha. Laġ bil-ħila ta' omma, la' tiegħi, la' ta' nanna, la' ta' nanniet, ta' ħadd.
bil-ħila tagħha u naħseb hekk għandu jkun jien nammela ħafna fuqek. Ġifieri ma tafx kif għax Malta kulħadd kważi jaf il-kulħadd jgħidu tgħaddilek minn moħħok li tagħti preferenza, imma le u naqbel magħha walla ħares ma jkunx hekk. Jekk għandek tasal f'xi ħaġa, tasal bil-ħila tiegħek mhux bil-ħila ta' ħadd ieħor. Importanti ħafna jiena din vera naqbel miegħek perfettament għaliex sew jekk qed tur il-kapaċità tiegħek ukoll l-aħħar mill-aħħar, jekk isu jkun hemm dak il-push żejt ma tħadd ieħor isek. U fl-aħħar mill-aħħar, jekk ma tkunx kapaċi tidħol xi ħaġa xi ħadd timbuttak għaliha jew għax kellek lajnuna ta' parrinu, mbagħad eventwalment ħadd tirrealizza li inti ma tkunx tajjeb fiha u ħataqċajt. Allura evita mill-ewwel. Naf li xi kuldan ġenituri sforz li mħabba li jkollhom tagħlu lidhom jagħmlu sforz. Affarijiet iż-żejjed. Hemm moderazzjoni. Qatt ma smajt tkanta malilek. Le, x'inkanta kanta. Eh, ma titħajjarx tagħmel xi duett ma tifla. Le, biex tajjeb. Le. Għalhekk qed tkun taraf fejn inti tajjeb u fejn m'intix. Jien m'idix tajjeb fil-kant. U nammirhom kif jirnexxielhom għax jien m'għandix ma nafx. Però żgur, żgur kif semmejt l-ewwel għandek ħanetek illum tħalt fid-djar tal-Malti l-Awċin kollha sirt parti importanti u essenzjali għal-Maltin, ġe, ma tasma l-vuċi tijak mill-ewel. Ole, ta' soċja ma l-ħabarijiet. Ta' soċja, eżat. Ole, ma dik tiġi għax ovvjament kull filaxija għamil żmien kważi kull-jum għal 6-7 snin, un bat ovvjament. Tmur fej tmur, niftakar jisnu għankissa, jgħidu lek ma jgħidu li xkit, jgħidu li tal-ħabarijiet, xan ħabarijiet illum. Jow kella tkun ximkien jgħidu lek xan ħabarijiet xkenna l-lu, jgħidu l-lum l-lum ma konċi għal ta' warafx. Għax id-dis jassoċjaw kif jrajn jassoċjaw ma s-sipor għan uf-sinar. Mbati fil-kastija jassoċjaw nima l-ħabarijiet dejjem. Pero parti jassoċjaw kol l-ħabarijiet ukoll, kit li għandu sabiħ u min jafu jafu sew għandu kol il-karizma. Sadika. Il-karizma tejnu kol, ġifiri. Ej, ma dika kif naqbad ngħidlek, jisa. Titkun natu, mhux ħa taħdem għalija, jien naf biex issir prezentatur tajjeb, tista' issir tajjeb jew issir aħjar ħa ngħidu hekk biż-żmien. Għax jien ngħid bil-paċenzja u bl-impenn u bid-determinazzjoni u li vera temmen fiha l-ħaġa tista' tasal. Mbagħad bil-karizma dab aħna kulħadd tibgħati bil-grazzja issa xi kultant tgħid kemm għandi grazzja miegħu dak rajjen, mbagħad ikun hemm xi ħadd jgħid ma tgħidx għandi grazzja miegħu jien. Imma jekk inti tkun naturali nemmen u dak li int tipproġettah fuq televiżjoni jew f'kull inkwe mezz ta' xandir tkun, naħseb in-nies dik tapprezza u tirrealizza. U li tapprezza li inti fl-aħħar mill-aħħar jgħid ġodik il-kaxxa bis-saħħa tan-nies. Bla dubju. Aħna naħseb wieħed mill-ftiċċolijiet li għandna jisu expiry date magħna. Diffiċli biex ikun hemm preżentaturi l-Italja jew pajjiżi oħrajn li jagħmlu ħal ħajjithom kollha u jien xi kultant dak nibda ngħid imma sa xahar snin oħra ħaneqma' nagħmlu da x-xogħol. Qed immaġinak hekk li. Laqas nafx ngħidlek s'issa jekk tistaqsini għad għandi imħabba liha. Jiena bħalek rajis għax nassoċja nirrelata ħafna mal-karattru tiegħek li nħobb in-nies. U da x-xogħol huwa xogħol ideali biex tkun f'kuntatt man-nies tgħid l-istejjer tagħhom, tisma' x'għandhom xi jgħidu. Allura huwa perfett. Huwa xogħol perfett. Jekk tkun tħobb in-nies, tħobb tagħmilha man-nies. M'hemm xogħol isbaħ minnu. Jien naraħ u jien fortunat ngħidha ta' ġifieri li qed nagħmel xogħol li vera nħobb. Għax jiena ġieli mmur nitkellem għal istudenti, jien proprja gradwajt biex insewwi kompjuter, mhux biex naqra l-aħbarijiet. Allura nagħmel xogħol kompletament differenti. Imma dik ma kienx il-passjoni tiegħi li mmur nagħmel tmien sigħat noqgħod quddiem kompjuter jew nagħmel xi software development jew hekk, qatt ma kelli għamilta għax kont naħseb li taqli iktar flus, vera taqli iktar flus minnha milli tagħmel l-aħbarijiet jew tkun fuq it-televiżjoni. Imma kif ngħid dejjem mhux il-flus l-aktar importanti. Issa mhux jibdew iċemplu lek wara l-programm biex isew il-kompjuter sta. Issa laqas bitek kemm naf isew il-kompjuter naħseb. Isma'ni, xtaqt ukoll ma ninsix insemmi l-Alexja naf kemm hija importanti għalik. Vewsa kbira minn hawnhekk. Xi tajli. Alexja importanti. Sekondi. Alexja litteralment hija fortunat li qed nagħmel ix-xogħol li qed nagħmel u fortunat
li seplila, li laffariet tal-ħajja bħafna kombinazzjonijiet u tkun fil-ħin it-tajjeb, il-momenti it-tajjeb, laqani magħha. Mela, ħanilagħbu malaj il-logħba ġieli jew qatt ma' kit din hija tiegħek. Tajjeb, tajjeb. U ħan saqsik naqa' setta mistoqsijiet malajr ħajkolna naġlu. Mela, mela, mela. Biex naraw proprju jekk hux ġieli jew qatt. Mela, ġieli jew qatt bewis fil-pubbliku? Ġieli. Is-sakkar x'imkien? Ġieli wkoll. Ħraqt li kelli sajjart. Għabżitlek fuq il-televizjon. Nib ma tanċ taqbizli. Naħseb laqat. Ġili uqat, għabditek id-daqqu għaw għat li għed taqra l-ħbarijiet. Zgur. Ġili uqat, bat xie SMS bejn aħbar u oħra. Dik mux ġili dejjem. Għax di naf li għamil għajn. Mela, għal għaf għamilek, ma naf li tamil għaddi tibat SMS waqt li kunem maħbar għaddi għafilmat, kiti kwa tibat SMS li ġaħat. Għax darba batlu jnu kol, bek la. Mela, għal ibatek fej Ġozmar ħat għazel il-fujħa tijak. Grazzi ħafna il-fujħa ta' Antonio Banderas. All right, Ġozmar. Il-perfume shop jena għat niprofa daqx il-fujħa. Xet għazel il-fujħa? Mela. Għanna tal-irġil għanna Miami Seduction, il-sewda jgħu Miami Seduction il-blu. Prova il-blu. Dimu suppost nazila jena, għax t-seduċi ju. Intista jek t-tasel tan nisa u t-tja regal? Mela, mela, nista na velekku. Imma mux għet, xtaħseb? Kif trit, mux xorta ħanara, lim t-sugġeri li jessi? Jalla, tal-irġin n-sugġeri li għdħan ibra. Tajjeb. Prova jek. Sabiħa di. Sabiħa, tuħu l-blu? Tajba, tajba. Grazie tal-li sibtek. Grazie. Thank you. Thank you. Grazie Kate, għalik u kol għandik ta' regali, inte fatte fatte għandik regali man James Caters, u kif u kol, apart il-fujħa, hellu minn għandik Dylan's House of Candy. Għana la' għonek, li għafna ta' xin saqsik imma. Ma' naf. Il-kelma paċi ras, għedu. Grazie għafna li kont. Grazie għajna. Naw għura lek għafna f-fajt zbiħ. Għura li dek. U grazie ta' kollox, jħankum ma' kun għafsit sekondi għarab, għaw ma' naċanna għafnik tal-affajt ġejjim minn għafsit sekondi b'għawek.